Jean Paul Sofija huwa żagħżugħ 20 sena li b'xorti ħażina instab mejjed qalb it-tifrik tal-binja li ġarfet is-sibt filgħodu fiż-żona industrijali ta' Kwardin. Ġisem iż-żagħżugħ instab għal ħabta ta' 2:15 tal-ħadd filgħodu waqt operazzjoni delikata mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li damet aktar minn 15-il siegħa. Din l-operazzjoni ssoktat wara li għal-ħabta tal-10 tas-sibt filgħodu il-binja li kienet għadha qed tinbena għal xi raġuni sfrondat. Fil-ħin tal-inċident kien hemm 6 persuni, 5 ħaddiema u żagħżugħ li daħal fil-binja 9 minuti qabel ma ġarfet. L-ewwel 5 persuni nħarġu fi ftit tal-ħin mill-ħaddiema tas-salvataġġ bi 3 minnhom iddaħħlu l-isptar Mater Dei f'qada kritika. Ħidmet il-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili kienet waħda delikata e kif kien hemm periklu li l-binja tkompli taqa'. Fil-fatt, matul l-operazzjoni tneħħew tunellati sħaħ ta' materjal mis-sit. L-ewwel tneħħa ammont kbir ta' ġebel bl-idejn, imbagħad aktar tard permezz ta' makkinarju speċjalizzat tneħħew soqfa u travi kbar illi kienu ġarfu. Tard is-sibt fil-għaxija, l-uffiċjali li kienu fuq il-post tkellmu mal-qraba ta' żagħżugħ li kienu ilhom minn filgħodu fuq ix-xena tal-inċident sabiex jispjegawlhom il-proċess ta' tfittix. Preżenti fuq il-post kien hemm ukoll membri tal-Korp tal-Pulizija u mit-taqsima tal-Emerġenza tal-Isptar Mater Dei flimkien ma' uffiċjali mid-Dipartiment tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. B'reazzjoni għal din l-aħbar, il-Prim Ministru Robert Abela wassal il-kondoljanzi tiegħu lill-qraba tal-vittma filwaqt li ringrazzja lil ħaddiema minn dipartimenti differenti tax-xogħol tagħhom. Intant ma li ħarġet l-aħbar fis-sigħat bikrin tal-ħadd kienu bosta li jesprimew id-diqa tagħhom għal din it-traċedja. Fosthom dawk l-aktar qrib tiegħu li l-kol iddeskrivew lil Jean Paul bħala ġuvni ċajtier u dħuli qalb tajba.